ċemen bl-Inglis, jew xilin uħra li tista' timxi iktar minn pajjiż, hemm dejjem l-implikazzjoni li dak li inti tfajt jista' jiġi, n-nies jistgħu jaqrawh minn partijiet differenti fid-dinja. Però aspett naqra iktar mdallam ta' sitwazzjoni hija l-kummerċjalizzazzjoni ta' reċensjoni. Almeno żewġ aspetti kif wieħed jista' jħares lejn din. Mela meta jiena nitkellmu dwar id-demokratizzazzjoni ta' reċensjoni Amazon, ma nistax ninsew ukoll il-fatt li meta jien nikteb reċensjoni ta' xi ktieb jew ta' xi ħaġa li xtrajt għax ninsewx li fuq Amazon nista' nikteb ukoll reċensjoni ta' pakket batteries eżempju li xtrajt jew ta' xi toj li mhix bista' ktieb. Jien qed nagħti ukoll data fuqi u fuq l-interessi tiegħi lill-Amazon li ħatuża din id-data stess biex tirritornali forma ta' riklami, forma ta' emails, suġġerimenti dwar x'għandi nixtri. Jiġifieri kważi kważi meta inti tikteb reċensjoni f'dawn il-kuntesti, iddaħħal lilek innifsek f'ċirku fejn il-feedback li ħatieħu huwa lilek innifsek. Però did-darba biex inti tixtri. Jiġifieri jekk jiena joġbuni il-kotba ta' Shakespeare u x'trajt wieħed u tnejn, is-suġġerimenti tal-qari huma ġeneralment ħajkunu fuq hekk. Li taf kif taħdem l-algorithms kif jaħdmu hekk. Allura dak aspett ieħor li wieħed iżhom. Meta f'moħħu meta jien qed nikteb reċensjonijiet jew anke sempliċement nikteb l-stars, nafas 3 star jew 4 star li hija reċensjoni żgħira ħafna, valwazzjoni. Infatti, jekk inti taqsar għal reċensjoni x'ibqa' l-istilel l-evalwazzjoni li biex naħseb dwarha, dak qed nagħti data li tkabbar id-dettalji f'dak li jsejħu l-customer profile. Il-reċensur bħala konsumatur, mela ħej, bażikament. Però l-aspetti ħarbat tal-kommerċjalizzazzjoni qiegħda fil-fatt u din hija relatata wkoll ma kont qegħdin ngħidu l-ewwel kemm jista' jkun kritiku dak li jkun. Il-fatt li ħafna u qegħdin nitkellmu fuq eluf hawnhekk mhux xieren, ħafna nies jiktbu reċensjonijiet fi blogs u jagħmlu l-flus minn dawn il-blogs b'modi differenti. U għed minnom u għadha li sijaħ paid link, ġiviri, jek jina namel recensjoni ta' ktieb, nista' namel link mill-blog għal dak il-ktieb, jekk il-persuna li qarra il-blog tiegħi għafas fuq dak il-ktieb mill-page tiegħi u eventualment xtara l-ktieb minn dik il-page, jina għandhom percentaġġ. Jifieri bażikament il-blogger isir salesman. Tajjeb, jifieri il-blogger jista' jgħin billi stejdu li dan huwa pocket money imma nehgħu min huwa professional blogger li għamel flus minn dan il-mod. Jew jifieri dak huwa aspett importanti ġifieri meta kien trid li nies jixtru l-ktieb biex forsi inti tieħu percentaġġ minn dak il-ktieb. Mela allura dak li tista' tgħid fuq il-ktieb huwa differenti. Dik xi ħaġa oħra li għandna nżommu f'moħħna. Xie jgħidu l-kritiċi ta' reċensjoni? Kritiċi ta' reċensjoni dawn huma kollha reċensuri, kollha kitbu reċensjoni, però ħassibu kont eżempji ta' xi problemi li dawn ir-reċensuri sabu fir-reċensjoni. Orwell l-ewwel wieħed. Confessions of a Book Reviewer 1946 ta' jagħtina idea ta' reċensur li qum filgħodu jibda jpejjeb u jżid it-tipib sakemm tikber il-ġurnata. Sas-sitta ta' oħra f'sinar għadu jħares lejn il-kotba li jrid jikteb dwarhom trepidazzjoni għax ma jixtieqx jafru għax jafru li mhux se jkunu ta' xi livell. Sas nofsinhi li sieda filgħodu tidħol disperazzjoni sakemm fl-aħħar jinħoloq mument ta' ċarezza fejn jiddeċidi li jikteb. Però Orwell b'mod si fiha kważi karikatura ta' reċensur id-disprat li jrid jgħix minn dan jagħmel numru ta' punti importanti. L-ewwel ħaġa il-fatt li n-numru, ġifieri li ħafna drabi jgħid Orwell niktbu reċensjonijiet li huma pjuttost pozittivi imma li kieku kellna nkunu onesti ma niktbux iktar minn 2% li huma pożittivi. Però ovvjament dan ma jistax isir għal numru ta' reġunijiet differenti anke l-fatt li nkella ma jtukx kotba x'tikteb reċensjonijiet dwarhom allura inti tispiċċa mingħajr xogħol ewwel waħda. Punti uħar li għamlu dwar it-tul ta' reċensjoni li jgħid kważi kważi l-aħjar ħaġa li għandna nagħmlu huwa li ma niktbux reċensjoni jew li jekk niktbuha għandha tkun mill-inqas elf kelma.
għax kell għax reġenzjoni ta' sitt mitkellma ħat wassal ħafna drabi għal klixejs, platitudnijiet, mentri elf kelma l-menu sejek tibqa tajjeb. U sejek tibqa mhux tajjeb hemm lok għal żvilupp taħsib. Li għal minn jetnek għal jikbu jikbu f'tul. Elizabeth Hardwick, The Decline of Book Reviewing 1959, tikteb il-book review dejjem qed indeklajn, jiġri dejjem, imma dejjem, dejjem jinbidel jiġri, dib bħal-letteratura, dejjem ħadd mut, però dejjem hemm, dejjem tinbidel, u rridu nagħrfu mod kif qed tinbidel, u reċensjoni hija qawwija forsi iktar milli qatt kienet qabel, però modi differenti b'tentatiż differenti. Hardwick tikteb dwar il-problema ta' li tkun naqra ġentili żejjed tgħid. Sweet bland commendations fall everywhere upon the scene, a universal, if somewhat lobotomized, accommodation reigns. Elfejn, utnax, essay for the Slate Book Review, li semmit il-kom l-ewel, jisima Against Enthusiasm, fejn Silvio Meni tkellem dwar dak li sejjaħ The Epidemic of Niceness in Online Book Culture. Specialment meħabba l-fatt li eżempju li għati l-awtur isir promotur tiegħu nifsu ħafna drabi jkun promotur ġentili, charming, li n-nies ħobbuh. U li għati eżempju partikolari ta' kitta waħda tfajla li kellha ma nafx kemm l-elf follower fuq Twitter qabel ma ħarġet l-ewwel ktieb tagħha. Allura kienet diġà outreach qabel ma saret outreach. U għan ukoll li reviews kienu tajbin tagħha għal ma jfissirx li mhux xogħol mhux tajjeb, imma huwa importanti li nifhmu s-sinifikat ta' dal-fatt li wieħed sar awtur qabel sar awtur minħabba s-social media ma kif taħdem is-social media. Issa, hemm żewġ affarijiet li stil nixtieq nagħmel, jiena m'għandix ħaġa fejn nistandu iktar. Element ta' diskussjoni, fuq nixtiequkom li jkollkom l-opportunità titkellmu naqra iktar dwar il-reċensjoni f'Malta. U hemm l-element iktar prattiku, forsi biex nilħu nagħmlu tnejn nistgħu nagħmlu hija li flok nagħmlu f'forma ta' workshop, nagħtikom x'kelli f'moħħi li nagħmel, anke mi ħabba li xi ħaġa tip ta' xogħol ma' reċensjoni se tagħmluha waħedkom, u nagħtikom l-opportunità li titkellmu iktar dwar reċensjoni f'Malta x'naħseb. Li hija iktar importanti. Ejdu li intom, bħala ħin kif qegħdin x'tieq taħsbu li dunja fuq nofs, jew nistgħu ngħidu ftit minuti extra. Għandna sa tminja żgur. Alright, ok. Nistgħu żgħolkom ħafna, però tajjeb li ttuni ftit minuti oħra jekk jiġifa. Nistgħu forsi jekk jiġu kontinu mela, li għaddejtilkom huma. Non so il principio, sempre se è giunto. Semplicemente, io non ho. Se è giunto, tanto se è giunto. Non so il principio, se è posta o disegnata quella. Li kollok jien għalih. Irsib tiegħi kien li nagħmlu issa huwa li nħarsu ftit lejn xi aspetti prinċipali ta' x'tagħmel reċensjoni b'mod pratiku. Ukoll biss nagħmlu forma ta' workshop, però li nista' nagħmel hawnhekk biex anke konna aktar ċans diskutu xi aspetti ta' reċensjoni f'Malta, hija li norikom dak li kont nixtiekom li ssibu intom. Ma ma forsi tistgħu taqrawhom iktar id-dar. Għażilt hawnhekk tliet eżempji biex nipprova nagħti stili u kuntesti differenti ta' reċensjoni huma bl-Ingliż. Waħda minnhom hija moħuda minn ġurnal elettroniku jsirs mal The Guardian, The Telegraph, sorry. Hija review ta' novella ta' Michael Ondaatje, The Cat's Table. It-tieni waħda hija review riċenti ħafna ġimgħa ilu.